Il-firxa tal-pandemija fix-xtutna qed tkompli tħalli aktar vittmi filwaqt li komplew jiżdiedu il-każi. Dan kif matul ix-xahar ta' Diċembru s'issa tilfu ħajjithom records ta' 82 persuna kawża tal-COVID-19, seba' aktar meta mqabbel mal-75 li tilfu ħajjithom matul ix-xahar ta' Novembru. Dan kollu wara illi il-Ministeru għas-Saħħa fuq il-paġna ta' Facebook ħabbar illi fl-aħħar sigħat tilfu ħajjithom 3 persuni oħrajn, żewġ irġiel u mara kollha fl-isptar Mater Dei. Dawn l-aħħar vittmi huma raġel ta' 83 sena li kien ikkonfermat pożittiv għal COVID-19 fil-5 ta' Diċembru li miet l-erba', raġel ta' 67 sena li kien ikkonfermat pożittiv fis-26 ta' Diċembru miet kmieni l-ħamis u mara ta' 87 sena li kienet ikkonfermata pożittiva fi 17 ta' Diċembru wkoll mietet il-ħamis. Barra minn hekk tħabbar ukoll li bejn l-erba' u l-ħamis kienu reġistrati 109 każi ġodda. B'hekk it-total tal-każi minn Marzu l-hawn issa tela 12,774. Minnaħa l-oħra fl-aħħar sigħat fiequ 64 persuna oħra bl-ammont totali ta' persuni mfejqa issa jammontaw għal 11,121. B'hekk meta wieħed iħares lejn iċ-ċifri kollha jara l-każi attivi s'issa jammontaw għal 1,434. Sa dan it-tant mill-124 każ imħabbar l-erba' 35 kienu qraba ta' persuni li ttestjaw pożittiv, 14 mill-post tax-xogħol, 12 minn kuntatti diretti u 10 minn attivitajiet soċjali. Dan ifisser illi 97 persuna ma jafux minn fejn jew mingħand min ġew infettati bil-virus. U minkejja ir-restrizzjonijiet kollha li daħlu fis-seħħ fl-aħħar ġimgħat fosthom l-ilbies obbligatorju tal-maskri u l-għeluq tal-bars u l-każini, xorta jidher li s'issa ħadd m'hemm l-ebda trażżin konkret għall-pandemija f'pajjiżna bżieda ta' 662 każ fl-aħħar 6 ijiem jew aktar minn 170 mis-6 ijiem preċedenti. Dan kollu filwaqt li l-ħidma tal-frontliners qed tissokta ġmiela bil-miġja tas-sena ġdida u ttama illi l-vaċċin kontra dan il-virus iwassal ħalli nerġgħu nkunu liberi flimkien mal-eżistana.